L-applikazzjoni Retire Smart Calculator tippermetti lil dak li jkun idaħħal diversi dettalji fosthom is-salarju meta beda jaħdem u ċ-ċirkostanzi tal-karriera u bekk l-app tikkalkula l-pensjoni tal-istat li jista' jkun intitolata liha meta jirtira. L-assistent direttur fid-Direttorat tal-Istrateġija tal-Pensjonijiet Bernard Mamo spjega li l-app tqis bosta fatturi biex tagħti stima aktar realistika tal-pensjoni. Il-persuna tista' tdaħħal is-salarji tagħha is-sena li tkun itwildet fiha x'dik tagħmel differenza fl-element tal-kontribuzzjonijiet tagħha kemm għandha tħallas kif ukoll imbagħad tista' tagħti l-miġja tagħha. Ġifieri pereżempju ma rridx tiskola titgħallem b'aċċelerat masters jew imbagħad eventwalment kellha tmur tistudja jew jista' jkun ikollha tfal. Anke ġifieri l-app tidħol fid-dettall ta' kemm ikollha tfal meta twildu kemm damet biex tieħu it-tfal u anke pereżempju li anke tajna waqt il-preżentazzjoni sa teġa' tkompli taħdem. Ġifieri din hija tista' tkun sempliċement miġja ta' xi ħadd għalli għalkemm tidher komplessa l-app tagħmilha fis-sempliċità tagħha. Id-direttur fid-Direttorat tal-Istrateġija tal-Pensjonijiet Helena Holland qalet li għodda bħal din tista' tgħin lin-nies jippjanaw l-irtirar tagħhom minn kmieni. In-nies għandhom tendenza li qishom iħallu għall-aħħar fil-verità għall-ippjanar. U l-irtirar huwa realtà n-nies qegħdin jgħixu iktar, irridu jibqgħu jgħixu komdi bl-istess qisu stil ta' ħajja li jkunu fil-waqt li jkunu qed jirċievu l-paga, ma ovvjament la darba wieħed jieqaf mix-xogħol dak it-tip ta' tħul jieqaf. Allura huwa importanti li wieħed jaħseb qabel kollu ċertu għarfien u jkun jista' jipprepara f'ħinu f'waqtu għall-irtirar. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon qal li l-anta għodda bħal din u li tħeġġeġ aktar nies jibdew jippjanaw għall-irtirar minn età aktar bikrija. Iċ-Chairman tal-Bank of Valletta Gordon Cordina qal li din l-app inħadmet b'mod kompetenti ħafna u tista' tiġi estiża għal servizzi oħra fosthom il-pensjoni tar-Romol. L-applikazzjoni tar-Retire Smart Calculator tista' titniżżel minn retiresmart.gov.mt.